Għaddew kważi 18-il sena minn dawn il-filmati xokkanti li kienu nġibdu mill-kru ta' Net News f'April tal-2005. Dakinhar il-pajjiż kien waqaf isegwi l-iżviluppi li kienu qed iseħħu fil-Marsa wara s-sejba ta' dan il-katavru, bl-istorja li żviluppat u d-dettalji li ħarġu wara kważi bħal tal-films. Delitt illi twettaq minn żewġ irġiel u li ġew identifikati bħala Ħabesh Ismail Libjan u Mawashi Faxjal Tunezin. Issa 18-il sena wara, dawn iż-żewġ barranin bdew għaddejjin ġuri akkużati bil-qtil ta' Sion Grek fl-2005. Grek li dak iż-żmien kellha 20 sena u li kienet persuna transessuali kienet instabet mejta kaġun ta' daqqit ta' sikkina falqa fejn is-salib tal-Marsa. Hija kienet ġiet rapportata nieqsa mid-dar 6 ijiem qabel. Il-katavru kien instab moħħbi qalb il-ħaxix u fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni. Għal dan il-ġuri ntażlu 12 ġurat, 9 fl-awla u 3 li qed jinżammu bħala sostituti f'każ ta' bżonn. Wara l-ġurament tal-ħatra inqraw id-dettalji tal-każ fosthom illi Grek kienet tagħmel xogħol ta' prostituzzjoni biex tħallas għad-drogi illi kienet tagħmel użu minnhom. Jidher ukoll li kien hemm relazzjoni intima bejn Grek u Ħabesh, relazzjoni li kienet turbolenti għall-aħħar. Fil-fatt jidher li huma kienu jargumentaw ħafna drabi fuq droga u fuq flus li kienet taqla mill-prostituzzjoni. Skont l-investigaturi, l-omiċidju seħħ meta l-vittma allegatament kienet qed titlajja għal skopijiet ta' prostituzzjoni u ġiet avviċinata minn dawn iż-żewġ akkużati. U ma jinsabu mixlija li ġarrew lil Sion Grek falqa fejn tawa 17-il daqqa ta' sikkina u qatluha. Hija kienet instabet mill-pulizija wara li kellhom informazzjoni li Grek kienet tkun f'dawk l-inħawi tal-Marsa. Il-ġuri mistenni jissokta t-tlieta u qed jinstema' quddiem l-imħallef Aaron Buġejja.